Pajjiżna ma jiflaħx ikollu mexxejja li jkollhom delli kraħ fuqhom. Dan qalet l-MUMN permezz ta' stqarrija fejn appellat biex tintrefa' responsabilta biex is-sitwazzjoni f'pajjiżna territorna normal. Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel qalet li bis-sitwazzjoni preżenti ta' pajjiżna is-settur tas-saħħa se jkun affettwat negattivament waqt li sostniet li dak li qed jiġri bħalissa ma jistax ikun aċċettat. Huma qalu li din mhux biss talba r-reżenja immedjata ta' Joseph Muscat, iżda li f'Malta jerġa' jkun hawn in-normalità fost l-oħrajn anke fis-settur tas-saħħa. L-MUMN tenniet li l-politiċi huma eletti biex imexxu lil pajjiż u l-istess politiċi jridu jkunu l-bot u ma jridx ikollhomx jaqsmu mal-investigazzjonijiet li qed isiru bħalissa. Saħqu li l-mexxejja ta' Malta ma jistax ikollhom delli kraħ fuqhom b'referenza għad-deal tal-Vitals li huma eżempju tipiku fejn żewġ ministri u ex-ministru qed jiġu investigati. L-MUMN qalet li l-ħsara lejn pajjiżna diġà saret u hemm bżonn li din il-ħsara ma tibqax. In-normalità f'pajjiżna trid tintwera billi pajjiżna juri l-Unjoni Ewropea li dawk li qed jaħdmu fl-istituzzjonijiet verament qed iħarsu l-interess ta' Malta u tal-Maltin.